Gordon Mancher issa it-tieni element kriminali wara li attur komiku ċajta dwaru. Daniel Xwiereb qal irċieva taħrika żewġ akkużi tal-insulta lil Manxew tal-li uża ħażin tamir elettroniku. Mancher ressaq l-element kriminali kontra Xwiereb fl-Assa tal-Imsida. B'hekk Xwiereb huwa t-tieni artist li din is-sena qed jaffaċċja akkużi kriminali minħabba li Manxer ħassu vittma ta' żufjet. F'Jannar Matthew Bonanno sit il-paġna satirika online bis-serjetà kien mixli b'teddid online wara li implika li l-grupp evanġeliku River of Love li jmexxi Manxer għandu jiġi ibbumbardjat. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek komplet il-kumpilazzjoni tal-provi fil-każ ta' Ali Ahmed El-Muxrati, il-Libjan ta' 31 sena magħruf bħala Lillu il-King, u qed jiġi akkużat fost affarijiet oħrajn b'akkużi relatati mal-evazzjoni tat-taxxa u b'involviment fi gruppi ta' kriminalità organizzata b'rabta ma' traffikar ta' droga. F'din is-seduta xedu numru ta' persuni li isimhom ma jistax jixxandar bordni tal-qorti. Xut minnhom li kellu restorant mal-Libjan qal li matul il-pandemija il-pulizija kienet tmur diversi drabi minħabba volum għoli tal-mużika u anki nuqqas ta' distanza soċjali fi żmien il-pandemija. Kok li ħadem fil-ħanut tal-akkużat xedt li kien jitħallas fi flus kontanti.